Inglot brings you the power of colours. Be unique. Try out the new Colourplay collection, where colour comes to life. Rainbow eyeshadow palettes. Unique shades of lipstick for you to customise and create. Mascaras and eyeliners for you to mix and match. Be bold. Be colour. Be free. Be Inglot. L-ura wara r-reklamu wasan nattinu għan Night Stand. Bħalissa wkoll tajplu nfurmaw kon ftit blandament tal-kompetizzjoni tagħna, l-kompetizzjoni CES, fejn aħna tul il-ġimgħat li għadhom ilna sejħal dawk il-koppji kollha li qegħdin jippjanaw sabiex jiżżewġu, sabiex jipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni, sabiex jidħlu fiċ-ċans li jerbħu rigal tal-ħolm, tieġ tal-ħolm li jiswa 40,000 euro. Grazzi għall-partners tagħna Rox Travel, Island Caterers, Classic Jewelers, kif ukoll fino aħna ħeġġiġna l-koppji sabiex ikunu jistgħu japplikaw. Ovvjament ħafna minnkom applikaw id-data tal-eluq għall-applikazzjonijiet kienet nhar il-ġimgħa li għaddiet u minn hawn u ftit tal-ġranet oħra sejrin tkunu tafu minn huma l-10 semifinalisti. Alissa ma nistax ngħidilkom iktar, din hija l-kompetizzjoni tagħna l-kompetizzjoni CES. Kompetizzjoni CES miġjub lilkom grazzi għal Classic Jewelers Fino, Island Caterers Rox Travel. Qed huwa Night Stand tal-lejla. Tewmija, tħobb ħafna l-vjaġġar u fil-fatt rajnija fir-reality Licorice, għandha passjoni kbira għal-mużika u hija l-ikbar DJ mara li għandna fil-Gżejjer Maltin. Sinjuri għalikom Miss Roberta! Hello, Miss Roberta! Kif inti? Kif inti? All right. Jina tajjeb ħafna. Laqda miha jkun tajjeb żgur. Alright, da' żmien tas-sena jkun naħseb naqra iktar rilassat mill-ġen tal-festi u hekk. Is-solt da' żmien tas-sena nkun xi holiday. Però bħalissa. Wara 5 years l-ewwel darba li mhux sejra. Imma x'qiegħda tgħix ħolma u ħanitkellmu fuq il-ħolma wkoll minn hawn u ftit ieħor. Nitolbok takkomoda ruħek. Sada tant għamillek vodka espresso jiena bil-kowla. Inti twilet fit 22 ta' Ġunju 1976. Numru 1 ġewwa l-Ingilterra kien hemm. Għedin nisimaw The Real Thing. Il-mużika ta' snin 70 hija għalbek ħafna tħobb. Hija, hija toġobni, toġobni. Tħobba ħafna. Rob, inti bdejt bħala DJ jew kellha jekk imorru iktar lura altqajt mal-clubbing kombinazzjoni. Eżatt. X'kien ġar eżatti? Jini bdejt il-clubbing ilu ħafna. Kien xi 1995, 1996, ix-xena ta' Malta kienet għadu jibda. Għas kienu jgħidu l-om parties, kienu jgħidu l-om sin parties, jek meta bdew. U inti kont taħdem part-time? Jien kont taħdem full-time, ma kumpanija tal-pizza. U il-manager kellu function, u għalli hu paċenza għalli mur f'dal-klab, insomma, dbeħi l-pizza. Mort nbeħi l-pizza, u sfiċċajt kelli wieħed miegħi jaċċol, u sfiċċajt imur nisfen. Għat ma kont morġo klab, ovvijament, dik il-mużik, għat ma kont morġo klab, speċi xaġa ġdida, u speċajt mort emmek, kamilt il-ħbib. U minn emmek. Is-sib ta' wara rġajt mort biex ngħidilhom hello, u speċajt ħaduni parti. Dejt titgħallem id-DJing. Ejja, ma tagħmilx sentejn. L-ikbar DJ mara li għandna f'Malta. Għamilt ħafna affarijiet differenti u meta bdejt nagħmel il-montaġġ tal-events li għamilt inti u tal-affarijiet li għamilt inti. Ek vera tibqa' impressjonat li inti żagħżugha vera mimlija enerġija u vera milt tant affarijiet. Ħa naraw dan il-montaġġ flimkien u niġu nitkellmu wara.
dak rajna l-aħħar il-boat party. Boat party. X'ti preferi, s-sajf jew x-xitwanti? S-sajfu. S-sajf. Inti, kemm lokalment, kif ukoll internazzjonalment, nisa fix-xena tad-DJing? Ma tantx tisma'. Ma tantx hawn ħafna. Għaliex taħseb? Għax hi bħala karriera u min forsi jaħsibha easy, forsi trid tkun dedikat. Hija bħal whatever ta' bħal kantanta, bħal mużiċist normali. Trid tkun dedikat ovvjament biex toħodha bħala. Taf kif, però nisa ma nafx, forsi peress li jinvolvi naqra electronics, naħseb hawn ħafna nisa. Bħalma engineers aw iktar forsi rġiel u inqas nisa, naħseb l-affarijiet tal-wires aw naqa' nisa jibżgħu minnhom. Inti ħaġġibilna a memorja mhux ħażin illum. Hawnhekk ħan nżannaqha mal-art, tara, ġibtilna naqa' flyers il-ħanina. Antiki, kont noqgħod nerfaħħom. Hawnhekk għandi flyer ta' Joy. Dak kien parti barrani, kien wieħed minn tal-bidu ta' Malta li kienu saru. Da Joy. No, mbagħad Joy kien ħajsem. DJ kien ħajsem wara, kien beda jdoq f'dak il-bidu, imma l-parti terġa' kienu semmew hekk huma. Dal-parti kont mort, kont għandi vera żgħir u kont sibt mazz minn dawn mara. Dak kienu xi tokens ta' drinks. Tokens ta' drinks dawn. Hawnhekk għandna tribu 98. L-ewwel parti li daqqejt iftakar x'kien jismu Rob? Jiena kont daqqejt, parti fin 1999 kien jismu Minalia Panic, kien hawn Paul Van Dyke kien idoq. Kont daqqejt fl-aħħar tal-parti u minn hemmhekk imbagħad bdejt indoq fil-partis. Imma dawn minn dejjem nerfaħħom. Qed infittex flyer ta' Independence Day, ma nistax insibu ktar kmin irajtu, però ma nistax nara. Kien dak space. Awara, tiftakru dal-parti ta' niftakru jien. Dak history kbira f'Malta. Kien il-Westin Tage kemm kienu taru speakers ġol pool. Dak kienu għal minn flok fl-erba. Jew f'saċin konna ndumu, qabel niftakar konna ndumu sa xi sitta. Pulizija għal-qulħin xi satejn, in-nies il-villat u qabdu jkissru. In-nies il-villat u qabdu jkissru. Niftakara. Però ma ħanurik filmat żgħir, mhux tiegħek ta' ġifieri. Però mbagħad nixtieq nisma' l-opinjoni tiegħek dwar x'sen saqsik. Ana flimkien. Kienet Paris Hilton, fejn totali, dak kien il-Brażil 2012, u fil-fatt għandi kien il-gig partikolari għalet 350,000. U probably għax Paris Hilton ġabuha biex ovvjament. X'issa personality għan-nies, però mhijiex DJ u dak niftakru tagħlaw fuq Facebook kulħadd DJs ma kantx ħadu biex irbija. Inti minħabba l-karriera ta' DJing tiegħek tuża ħafna sens ta' smigħ. U fil-fatt li għandi challenge għalik huwa l-housewife rating, però li ħana għamlu għandaħlu sens ta' smigħ miegħu. The Lascaux Supermarket Housewife Rating. Wasalna l-Housewife Rating tal-lum, inti bħala mara tad-dar suppost meta tisma' ħoss tal-appliances tad-dar tinduna li mhu. Ħan semmek ħsejjes differenti u trid tgħidli li ma hu l-appliance li qed nisimgħu. Tajjeb? Tlaqna bl-ewwel wieħed. Hoover. Le? Le? Microwave dak kien. Microwave? Ma qas niżaħ il-microwave. Ma tużax vera? Għaliex? Max naqbad insajjar unikolu. Qed ikoll mill-ewwel, ifhem hemmhekk li tjakollek. Ħa naraw it-tieni appliance x'inhu tlaqna. Washing machine. Viċin imma titfall. Le, imma titfall affarijiet tal-ħġieġ wara li tikol minnhom. Dishwasher. Dishwasher, tajjeb, prosa. Tlaqna. Washing machine, tajjeb, prosa. Warraj, tajja. Roberta, il-raba u l-aħħar waħda s-sajna xilek nejment li, ta' tajjeb ħafna. Ara tlaqna. Mhux appliance huwa biċċa xogħol tad-dar li tagħmel. Meta jkoll skopa eżatt tikness. Tajjeb. Warraj, tirna x'inna tlieta. Ħares lejk minn qabel. Eżatt. Isma' għandek tlieta minn erba' jiena fl-opinjoni tiegħi mort tajjeb ħafna u naħseb li bħala mara tad-dar teċċella fix-xogħol tiegħek. Okej. Proset ħafna. Isma' Rob, inti bħalissa
Meta bdejna nitkellmu qabel maltajna meta ltajna biex nippjanaw għall-programm qed li qiegħda tgħix ħolma. X'inhi din il-ħolma eżatt? Ftaħt restorant. X'kien dil-bidla? Kien xi ħaġa ġdida, it's a challenge. Imma inni xi 10 years. Nħobb insajjer. Wara l-music naħseb li kell huwa dik xi ħaġa li tieni soddisfazzjon biex inkun qed naħdem xi ħaġa hekk. Però inti bl-istess mod li taħdem għall-music qiegħda taħdem flikel issa. Inti kontent li jekk biċċa silta mużikali ma toġbikx ma ddoqqix. Jekk tinżel tajjeb lili, ngħid kemm tajba, hekk nippreżenta n-nies. Imma ovvjament jekk ma toġobniex, ngħid ma toġobniex. Però inti tinqal ħafna t-tisir ukoll. Nħobb eħe nħobb insajjer. L-iktar dish hekk l-iktar platt li kieku kellek tikkompeti bi platt tat-tisir. Tgħid dara hekk immur żgur ħa nerbaħ bih. Nħobb insajjer meta trid hekk meta nistieden nħbibu hekk, nħobb insajjer affarijiet bil-ħut. Bil-ħut? Eħe. Shellfish u hekk. Inħobb. L-aħmijiet inħobb. Imma iktar inħobb niddilettek. Xi platt spaghetti vongole. Spaghetti vongole. Bil-gambli, king prawns. Isa, uqt kwi tara xa tiħu għal-ġu jissa dal-ħin. Arnita. U laġin fil-ħin ta' fil-ħaxija jidu l-mux daqs. Imma smani li tikol darba kull tanti kla tajba. Mela. Tinżil lek tajib le. Il-ħut huwa tajib u koll. Ħafna. Għalli kandu challenge oħra, challenge differenti li hija l-Inglot Makeup Challenge. Għarat l-għana. The Inglot Makeup Challenge. Roberta, għandna 30 sekonda għalik, ħanurik il-brushes professjonali jekk inti jirna xilek xikun l-użu ta' dawn, jaqtaqta xinu l-użu ta' dawn il-brushes inti se taħodhom id-dar. Tajjeb? Ara tlaqna. On your marks. Get set, go! Eyebrows. Tajjeb, għall eyebrows fil-fatt dik hija. Waħda, it-tin waħda. Eyeshadow? No. Eyeshadow, eyeshadow dak. Ħanażel waħda minn wara, naqrik bardin. Al-blasher. Al-blasher, għawdi li ktar wahda zaħta. Al-blasher. Għandi wahda simili taħħa. Dina li kukol, sorry. Nħobbu namlu al-blasher. Dina xiex tintuża? Al-eyebrows. Low, no, al-eyelashes. Al-eyelashes, al-maskara, jisadu maskadu xil-ħin, ħajiskadu l-ħin malajr, laħar wahda? Al-eyeshadow u kol. Ħanniżlulek il-ħames punti hawnhekk tajjeb li ngħidlek li wara dan il-bord għandi apparat sofistikat ferm jiena li bih jirnexxieli insib mużika li tkun għall-qalb il-one night stands tiegħi. Naraw naqra ser nsibu mużika għall-qalbek. Ara tlaqna. Eighties. Min fakrek? Forti, tewija. Pauline. Pauline. Intom tawmin, le? Min jiġi l-ikbar inti jew Pauline? Poli ħarġet l-ewwel. Mara kbira. Allura jien niġi kbir. Dik qatt ma fim dadel biċċa tax. Huma jgħidu ma nafx huma jgħidu li għax tkun il-fuq il-format l-ewwel. Allura tiġi kbira. Jien niġi kbira. U min taħseb li hu l-iktar matul inti jew Poli? Both, imma differenti. Jiena naqra strict, naqra serja, noqgħod nara ħafna, jgħidu lill-mami. Il-mami li jgħidu. Hekk tgħidli. Taqblu ħafna inti u Poli? Ejja. U nimmaġina li ma tkun tużar dejjem tilagħbu flimkien, nimmaġina. Close ħafna. U vera li jgħidu ta' twins li tħoss waħda tħoss l-oħra? Mhux saċ kif jgħidu, imma tkun ħafna close li dak it-tip jinna f'affarijiet sempliċi tagħma inċempilla tgħidli la jiskont se nċempillek. U nħossu ħafna no mod meta konna żgħar ġraw xi affarijiet jien ġejt sik fuq tal-linja u jiġabuha sik mix-xogħol. Ma kontux qed flimkien? No, konna u l-mami għalja tara, waħda ċemplet, waħda ġit sveċi. U għad kon plows anke sal-ġurnata, nimmaġa. U meta tarakom, bħalissa u sprabli għedin jaraw il-ritratti tal-spettatori. Meta tarakom, tixxibhom mens. Min jaf kemm il-darba lila jgħidu l-għal. Lela jgħidfixkuna. Min jafna jarafna ta', imma bim ma jafni xogħol. Jiena ġrat li xi darb tgħajel, mmur inkellem minn għalli qed inkellem lilek. I'm going to go to the house. Kont battinduq ħafna barra u kont daqqejt f'ċertu pajjiżi. Fejn daqqejt? Kont daqqejt Kolombja. Kolombja? Differenti minn Malta, nimmaġina klabbing scene hemmhekk.
Fimni, aħna Malta għandna klabsin tajba. Ġifieri l-klabsin tagħna, ovvjament hemmhekk ħassib nies differenti ma tagħhom. U vera pal ukoll ħafna l-Kolombja. Ija, ija, ija. Jien niftakar 2005 fil-klab speċi l-securities pulizija aw soldati bil-machine guns. Il-laħwa, anka fit-toro tibda tara karozzi ġakjati bla tajers bla hekk, ġifieri jkun hemm ħafna. Inkollu jiġru magħna, ġifieri ma qatx minuta waħdiha dejjem. Differenti. Le, differenti, jo, differenti si. Silta mużikali oħra naraw eżattament fejn ħammorru bil-memorji ta' Miss Roberta. Afrika. Afrika, South Africa, South Africa. Intu mort l-Afrika sabajn iktar kmini waqt ir-reality li kirix. X'e esperjenza kienet hekk, x'memorji għandek? Dik kienet esperjenza oħra li ma ninsaqat, speċi esperjenza li naħseb biex tbidlek. Ma talmek xiftit. Biex nqajjem lek naqra iktar il-memorji, fil-fatt irnexxinna nġibu naqa filmati grazzi għal Kirix. Minn hawnhekk nirringrazzjaw lil Joseph u lil Warren tal-filmati li tagħna. Ara tlaqna. Min jafx memorja. Meta kont hemmhekk, meta kont l-Afrika, inti kien ġrat xi ħaġa partikolari immens. Oħtok kienet tibda titkellem, kif kienet eżatt x'kien ġara? Dik waħda hekk, dik oħti jiena ngħidilha Polina, jisimha Pauline, u jien biss ngħidilha Polina, u oħti fissat għax huma kellhom li xi ħadd inċarġaw hekk u taw min-number. U oħti riedet bil-fors tkellimni. U daw jgħidula Roberto rajt, tafsi ta' qabdit tqum u tisma' li ngħidilha Paulina, Polina. U llum ġennet qabdit tgħidu li tajjet li Polina tkun ix-xogħol tisma' Polina di. U ġennet u ommi beżet u tant dejqithom ġiċċempel. Li darba Andrea ġiet għalt liħu paċenzja għalt li int għandek xi password, int waħdkom oħtok għandkom xi password. Għattila password jien, għalt li għandkom password u paċenzja tiegħuli. U fil-fatt għandna da' silta, għandna da' silta, għandna dil-biċċa fejn ġiet kelmek eżattament Andrea. Jino Polino, jizit 20 għaj, jinn kollox. Bil mindu konna zardin flimkien, skola flimkien, kollox flimkien. Ġara xaħġa? Ġara xaħġa? Ħatqata x'kienu ġew niftakar tafawni jisni waħdi. U rridu dal-password u jisni bdejt nibżet tawni itra biex nikbila xiet, niktab xitra jew asnaf kif kienet eżatt imma qed ġara xi ħaġa u tkun hemm ma m'għandekx kuntatt. Kieku ġara xi ħaġa aħna fejn konna niftakar għamilna biss ġimgħa laqas is-set l-iPhone ma kienu jaqbdu. Kienu joqogħdu joħorġu l barra biex allura kieku ġara xi ħaġa qas kun taf. Oh, kienu ta' unaqata. Mbagħad kienet tridet dil-password. Ufta, naf, għax aħna meta niġġieldu, konna meta konna żgħar. Biex nagħmlu ħbieb, għax għandek, niġġieldu u nagħmlu ħbieb mal-ewwel. Naj ngħidu ħiħi, ixu xi. Għaltila, ħiħi, u qaltilha orrajt. Orrajt imbagħad isset ilja. Għax qalet mela ħajju ħti vera, vera jiet tatula għax il-password. Mhux probabbli bdiet tisimek naħseb għax vera bdiet timmissja. Mela, mela, u meta ġejt qatt li ma stajx norqod, qatt li qatt hi esperjenza xi ħaġa li qatt ma ġrala. Tqum bil-lejl, ma tistax torqod, ħafna hekk. Mela l-bond hemmhekk qiegħed ta' veru. Roberta, jiena nirringrazzjak ħafna ta' din il-one night stands. Fortunatament il-ħin li kellna bejnietna għaddin għandi ftit rigali Zara lik, grazzi għall-partners tagħna Code Zero, għandek ftit prodotti taxxa. Grazzi għall-Fino Lifestyle, għandek ftit ċamazza biex tagħmel atmosfera romantika. Id-dar, grazzi għal Perfume Saint Laurent għandek selezzjoni tal-iktar ħames fwejjaħ popolari madwar in-nisa madwar id-dinja, kif ukoll għandek selezzjoni ta' make-up grazzi għal Inglot. Grazzi għal Stone Age ukoll għandek dekorazzjoni għad-dar magħmula mill-ġebel naturali. Grazzi ħafna Roberta, għana għammur għal waqfa zejra ta' reklami, però kif niġu lura ser niltaqgħu ma' tliet one night stands partikolari immens. Ser niltaqgħu ma' Om Glenn Vella, Om Kurt Kalleja, kif ukoll Om Gianluca Bezzina, li kienu tliet rappreżentanti, tliet kantanti li rappreżentaw lil Malta fil-Eurovision Song Contest fit-tliet snin li għaddew.
F'dej għandil katalgu l-ġdid tal-gift scheme tal-Lasco Supermarket, tibqa' impressjonat bir-rigali ta' kwalità u għalhekk tikkonferma li Lasco Supermarket huwa aktar valur għal flusek. Meta tonfoq mit-tewra mingħand Lasco Supermarket tieħu b'xejn 5 tiflix kien soft drink jew 3 six pack silma jew inkella 5 euro voucher li tissarraf fix-xirja li jmiss mingħand Lasco Supermarket. Tista' tieħu wkoll 700 punt extra fil-gift scheme. Għal konvenjenza tiegħek Lasco Supermarket miftuħ sa 8 ta' filgħaxija kull nhar ta' ġimgħa bi staff ġentili u prezzijiet vantaġġużi. Lażlejja waħda, Lasco Supermarket.